Għall-MUMN is-settur tal-kura tal-kanċer qed jingħata l-ġenb mill-Gvern. Minkejja stahir kollu li tifsir l-investiment kbir fl-onkoloġija, u mbagħad insibu li fl-isptar tal-onkoloġija dak li huwa jgħidu l-isptar ta' Boffa, nuqqasijiet kbar li bħala infermiera laqqas għandna biex naħdmu sura ta' nies mal-morda tagħna. L-Unjon tal-Infermiera qalet li l-Isptar Boffa huwa kkunsidrat mid-Dipartiment tas-Saħħa bħala sptar ta' tielet klassi. Fih l-infermiera lanqas qed jingħataw sapun biex jaħslu jdejhom jew deterġenti biex iżommu l-indafa fl-isptar. Din is-sitwazzjoni tista' twassal biex ħaddiema u pazjenti jispiċċaw ibatu minn allerġiji u kundizzjonijiet fil-ġilda jew saħansitra għat-tixrid tal-mikrobu tal-MRSA. L-MUMN qalet li l-management tal-Isptar Boffa huwa interessat biss li jifranka l-flus, anke għad-detriment tas-saħħa tan-nies. Il-Union fakret li għamlet diversi tentattivi biex dawn il-problemi jiġu indirizzati imma kien kollu għal xejn. Għalhekk l-MUMN se jkollha ssejjaħ azzjonijiet industrijali. Ridna nwasslu messaġġ il-Gvern u bekk ħabbarna anke azzjoni industrijali li l-affarijiet ma jistgħux jibqgħu sejrin hekk. Li fuq il-medja ngħidu li kollox misu fuq ir-rubini, u mbagħad fil-verità hemm nuqqasijiet kbar ġol Isptar Boffa. L-MUMN temmet tajt li mhuwiex aċċettabbli li s-saħħa tintuża bħala propaganda politika waqt il-mass meetings fl-istess waqt li l-prattiċi użati fil-qasam sensittiv tal-onkoloġija jibqgħu fl-istat mitluq li jinsabu fih.